Dan huwa dak li kellhom ħabtu wiċċhom miegħu il-bieraħ filgħaxija r-residenti tal-Marsa, sħaba sewda litteralment tattiet lil din il-lokalità. Ma tkunx mill-inħawi taħseb illi ġara xi ħaġa serja. Iżda n-nies tal-Marsa mill-ewwel indunaw illi kien ħireġ duħħan iswed mill-power station. Kien mi waħda miċmien il qed taraw warajja tal-power station l-antika li tnej filgħaxija għal ħabta ta' 7-4 ħaħen suwed bdew ħerġin mill-istess xumnija fost inkonvenjent kbir għar-residenti tal-Marsa tħaħel li litteralment ksew lokalità sieħa. Fost detriment ukoll għall-istess residenti Marsin illi minn tal-inqas darbtejn jew 3 darbit fil-ġimgħa ikollhom jiffaċċjaw regolari dal-inkonvenjent ta' tħaħel minħabba l-power station. Residenti li tkellmu ma' News għallunna illi din is-sitwazzjoni qed tiġri spiss. Bil-mugrifu ħwejjeġ minn bolot subattuta joħorġu. Dik il-biera ma nitalhom, it-boiler. Dik id-dana dak qed ġifieri. Katfal bil-azma tgħid għax għandi t-tifel toħti tgħid kemm għandu azma. Jeħtieġ li tirranġaruha l-power station. Mili żmien kim twil noqgħu u dejjem tuħta nifs imħabba il-power station li għandna. Ilhom jgħidu se jneħħuha u naħseb hawn se tibqa' jien. Is-Sindku tal-Marsa Chris Peter jgħid li din is-sitwazzjoni qed tkun repetittiva u saret inaċċettabbli. Dawn l-affarijiet mardu lin-nies tal-Marsa, il-lokalità tagħna ma tiflaħx iktar għal dawn is-sitwazzjonijiet bħalma ġara l-bieraħ. Għalhekk nappella jien lil min hu responsabbli fl-Ena Malta biex dawn l-affarijiet jieħu ħsiebhom immedjatament. Il-Gvern Malti ta' kuljum qed jeħel multi kbar għax m'bdix direttiva tal-Kummissjoni Ewropea li ordnat lil Malta tagħlaq il-Power Station tal-Marsa. Dan l-inkonvenjenti li ġej mill-Power Station tal-Marsa jingħaqad ma' problemi oħra li bħalissa qed jiffaċċja l-poplu tal-Marsa fosthom toroq prinċipali magħluqin u dan tliet ġimgħat qabel tkun iċċelebrata waħda mill-festi fil-lokalità.